Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marija u John Enriquez. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li bentijek qabel ma tela s-sema oġbu jwiet l-Ispirtu Santu lill-Apostli. Għamil li kif huma rċivew kull xorta ta' doni ħalli xerdu it-talim tas-sema, hekk ukoll aħna nirċievu minn għandek id-don tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Wara li għadda ftit ta' żmien f'Antjokja, Pawlu telaq u qagħad idur minn post tal-ieħor fl-art tal-Galazja u l-Friġja, iwettak id-dixxiepli kollha. Wieħed ludi mill-Lixandra jismu Apollu wasal Efesu. Kien raġel jinqala biex jitkellem u għaref fl-Iskrittura. Kien mallem fit-trek tal-mulej u kien jitkellem b'ħeġġa kbira u jgħallem fuq Ġesu għat li kien jaf biss bil-Magħmudija ta' Ġwanni. Dan beda jitkellem bi klubija kbira fis-sinagoga. Priscilla u Aquilla semuh, ħaduh magħhom u fissrulu it-trek ta' Alla iktar bir-reqqa. Billi ju rid imur l-Akajja, l-aħwa għamlulu l-qalb u kitbu lid-dixxiepli biex jirkuh. Meta wasal hemm bis-saħħa tal-grazzja li kellu kien ta' għajnuna kbira għal dawk li kienu jemmnu. U bil-qawwa kollha kien jagħlaq ħalk il-lut quddiem kulħadd billi jurihom mill-Iskrittura li Ġesu u l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Alla is-Sultan tal-art kollha. Popli kollha ċabċu idejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla għax il-mulej loli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha flimkien. Alla s-Sultan tal-art kollha. Għax Alla is-Sultan tal-art kollha għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu flimkien. Alla s-Sultan tal-art kollha. Jinġemgħu il-kbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla ta' Abram, għax ta' Alla huma il-kapijiet tal-art u floli fuq kulħadd flimkien. Alla s-Sultan tal-art kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħriġt minant il-Missier u ġejt fid-dinja. Se nerġa' nħalli d-dinja u immur għand il-Missier. Alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-Missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi. Itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan qedtulkom biex bijat, għad tasal sija meta ma nkellimkomx aktar biex bijat,
imma bil-miftuħ inħabbrilkom dwar il-missier. Dakinhar intom titolbu fismi u jiena ma ngħidilkomx li jiena nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier stess iħobbkom billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġejt minn Alla. Ħriġt minant il-missier u ġejt fid-dinja, se nerġa' nħalli d-dinja u immur għand il-missier. Il-kelma tal-mulej. F'dawn id-diskorsi li qegħdin nisimgħu issa f'din l-aħħar ġimgħa qabel niċċelebraw il-festa għażiża bħallum 8 ijiem ikun hawn il-velja ta' Pentekoste. Hawnhekk fuq it-suntier tas-santwarju. U għalhekk din il-ġimgħa il-Vanġeli jitħattu dejjem iġibulna d-diskorsi dejjem ta' Ġesu li jitkellem mir-relazzjoni tiegħu mal-missier. Din laqda inseparabbli, imma li din laqda li hemm bejn il-missier u l-iben tgħaddi wkoll fuqna permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħu. Għalhekk hawnhekk qed Ġesu jgħidilna m'hemmx għalfejn toqgħodu titolbu li l-missier ġa jafkom għax intom ilqajtuni, għax intom ilqajtu l-kelma tiegħi, intom tafuni. U kif intom tafu lili, il-missier li jafni, u hawnhekk il-kelma taf ma jfissirx taf bih, taf li jeżisti, imma jfisser ma' u din ħaġa waħda, narfu lil xulxin fl-imħabba. U għalhekk il-mulej Ġesu imbagħad qed jgħidilna anke x'nitolbu, għax dan naqilgħuh. Xi drabi tisma' min jgħid ilni nitlob imma donnu kollu għal xejn, donnu l-mulej ma jisma'nix, għatajt qalbi, ma rridx nitlob aktar. Qabel ma tagħmel dan il-ġudizzju, jiena nixtaqsik u ngħidlek imma inti x'inti titlob? Qed titlob li forsi għandek idejk tuġek jgħaddilek l-uġieħ, jew rasek tuġek, qed titlob biss grazzi fiżiċi. Ma l-mulej Ġesu jgħallimna biex nitolbu l-aktar ħaġa importanti ta' ħajjitna. U dik il-mulej Alla ma jistax ma jagħtihilniex. Itolbu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Ħafna drabi aħna ma nagħmlux distinzjoni bejn żewġ kelmiet naħsbu li t-tnejn ifissru l-istess, bejn il-ferħ veru, il-ferħ sħiħ li minnu jitkellem Ġesu u l-pjaċir. Il-pjaċir jiġi dejjem minn oġġetti. Il-pjaċir jagħmlek kuntent biss għal ftit mumenti, għal ftit jiem, għal ftit ġranet. Il-ferħ ta' Kristu li huwa frott l-imħabba ta' bejnietna, frott ir-relazzjoni tiegħu huwa l-ferħ sħiħ, dak li d-dinja ma tistax tieħodulek. Taf min jista' jieħodulek biss il-ferħ ta' Kristu li hemm f'qalbek u f'qalbi, l-egoiżmu tagħna. Ejjew għalhekk eżies nitolbu l-Ispirtu Santu biex verament inissel fina u f'qalbna dan il-ferħ veru li l-mulej Ġesu irid jagħtina. Nilqgħu l-istedina ta' Ġesu fl-Evanġelju u nduru lejn Alla missierna biex jisma' dawn it-talbit tagħna li sejrin inresqulu.
Nitolbuk biex il-kandidati tad-djakonat u l-presbiterat iħejjiruhom b'impenn fl-istudju u l-meditazzjoni tal-kelma tiegħek li issa dawlaqt jibdew ixandru lill-oħrajn. Nitolbu biex l-Ispirtu Santu inissel il-għaqda f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-gwerer biex hekk il-popli jgħixu tassew fl-imħabba u fis-sliem bejniethom. Nitolbu għal-morda tagħna, għal-persuni li jduru bihom biex huma wkoll bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu jimtlew bil-qawwa tal-Mulej Ġesu u qalbhom tfur bil-ferħ. Nitolbu għalina il-koll biex nitalmu nibnu ħajjitna fuq il-kelma tal-Ġesu, dik il-kelma li hija it-triq, il-verità u l-ħajja. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk Mulej biex bl-interċessjoni tagħha inti tbierek u tqaddes il-familji tagħna f'imħabbithom. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla inti il-missier tagħna u aħna l-membri tal-familja tiegħek. Iftaħ l-imħuħ tagħna biex nagħtu widden għall-kelma ta' ibnek il-għażiż, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Semmo friġ l-altar tijek, għalja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek, miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnatu. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek Mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamil li aħna wkoll li nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Għaddejs. Smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet imbirek minn ġej f'isem il-Mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddis ta' sewint Mulej inti lajn ta' kull quddusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem.
تكوني مبيرك مولاي على دين ومبيرك لسم قديستيك هللويا هللويا Salvator liv dig nalekol Int litina hayja u tama ġdida Addis qawi tkuni mbirek mulej tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sem qaddistijek Halleluja Halleluja Int mulej li tħobna l-kol ħares dejna bħarsa kollha ħnina kollok tjiba tkuni mbirek mulej tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sem qaddistijek Halleluja Halleluja Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nejdu flimkien, Spiritu Qaddis tal-mulej, dawwa lil-moħħ lil-qalbna biżbik. Kun għalina s-serħ, milja ta' kull ferħ, qawwa lir-ruħ mulej. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswielna ħalli nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Kif ġaħtilkom infakkarkom billi nar is-sibt li ġej fuq it-suntier tas-santwarju l-isqoftaw dex imexxi il-velja ta' Pentekoste u għalhekk ma jkunx hawn il-qudiesa tas-6:30 ta' filgħaxija. Imma l-qudiesa ta' sibt filgħaxija tkun dik tal-velja fit-8 fuq it-suntier. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, lontana Marija, o kemi doħleju, dak ismek sabiħ, kem toħroġ qawwija, dil-kelma min qalbna, bit-tama li talbna, jagħti